Il-Malti, il-fejn il-qari. L-ewel taqsima, 10 marki. Haris l-skeda u iġeb il-mistoqsijiet. Cinema showtimes. Jurassic World Dominion, 2022. Avventura, Fantasija. Hin, Satin u 45 minuta. Jintwera it tnejn fi d-disa u nofsta fi ħodu odu fi sitta u nofsta l-axija. L-erba fit t ta' għara nofsinar. Il-ġima fid d-disa u nofsta u fi s-sitta u nofsta fil axija Il-sibt fi nofsinar. Enkanto. el Familja Musical. Xin, sija, u erbej minuta. Jintwera it-tlieta fid d-disa u fil-ħodu u fi s-sitta fil axija Il-ħamis fit tlieta ta' war nofsinar. Il-sebt fi d-disa u fil-ħodu u fis s-sitta u fil axija Dibetmen Batman 2022 Azzjoni avventura Xin satejn u 55 minuta Jintwera itnejn fin nofsija ta' wara nofsinar u fid disa nofs ta' filaxija L-erba fis sitta ta' filaxija Il-ġima fin nofsija ta' wara nofsinar U fid-disa u nofs ta' filaxija. Il-ħat fit t-tlieta ta' wara u sinar u fi s-sitta u nofs ta' filaxija. Dibed gajs 2022. Kummedja avventura. Xin, sija u erbej minuta. Jintwera it-tlieta sinar u fit t-tlieta ta' wara u sinar l-erba fid- disa u ta' fil-odu, il-sibt fid disa ta' fil-axija. Cinderella, 2015, imħabba fantazija, xin sija u 52 minuta. Jintwera it-tlieta fid disa ta' fil-axija, l-erba fnofsinar Il-ħamis fid disaw ta' fil u fid disaw ta' fil -axija. il ħatt fid disaw ta' fil u fid disaw ta' fil aċija Pinocchio 2022 Familja Fantasija Xin Sija u 45 minuta Jintwera it-tnejn fl-erba ta' il-ħamis f'nofsinar u fis sitta u nofs ta' filaxija, is sibt fit tlita ta' wara nofs sinar, il-ħatt f'nofs sinar. Biex tibbukja trid tiġi sa' ċinema jew iċċempel fuq 2-5-4-3-5-4-3 www.cinema.com.mt għal aktar informazzjoni fuq il-films. Triq laturi il-vgura fegere 5 15 A. Zewċ marki. Immarka t wagġiba t-tajba. Billi ta' linja taħt ir-risposta t-tajba. Skondak li rajt fl-iskeda. l ewwel wahda ija eżempju. Numru 1. Iċ-ċinema jisima ċinema showtime, showtimes, ċinema showtimes. Numru 2. Fl-iskeda ta' din iċ-ċinema insibu erba, ħames, sit films. numru 3. L-iktar film li jintwera u dak ta' The Batman, Encanto, Cinderella. Taħriġ B, zewċ marki. Imla l-vojt mill-iskeda skont is-sens tas-sentenza. L-ewwel waħda hija eżempju. Numru wieħed. Insibu erba' films li ħarġu fis-sena 2022. numru 2. Il-ċinema tinsab fil lokalità ta tal numru tlieta. Il-films di Batman, Cinderella u jintwerew kull-nartaħat. Tahriċ ċe. Erba marki. Immarka jekkkux veru jew falz skont dak li jen fl-iskeda. l ewwel wahda hija eżempju. Numru 1. F'kull ġurnata tal ġimgħa jintwerew il-films. Veru. Numru 2. Il-film Encanto jintwera kull nart erba u kull nart ta' Veru jew fals? Numru 3 il-film The Bad Guys jintwera tlettijen fil-ġimma. Veru, jew falz. Numru erba. L-uniku mod biex tibbukja u għalit ċempel veru jew falz. Numru 5. l film li qed jintwera f'din iċ-ċinema huwa The Batman. Veru jew falz? taħriġ de, zewċ marki. Immaġina li jinti wieħed waħda mill-karatri tal-films imsemmija fl-iskeda. Id-deskrivi l karattru li tażel. Kompli din is sentenza Jina jisimni l-ewel taqsima. Aċar marki. ħaris li l-iskeda u il-mistoqsijiet. Cinema Showtimes. Jurassic World Dominion 2022. Avventura fantazija. Xin Satin u 45 minuta. Jintwera 2 fil 9.5 fil odo fil 6.9 fil aċija l-erba fit-3 ta' wara no f'sinar il-ġemà fil 9.5 fil odo u fil 6.9 fil aċija is-sebt f'no f'sinar inkanto el 20 familja musical ħin seħa u 2:42 minuta. Il-20 ta' l-tliet ta' fid-9 ta' nofs ta' fil-odu u fil-6 ta' nofs ta' fil-aħja. Il-Ħamis fit-tlieta ta' waranof sinar. Except fid-9 ta' nofs ta' fil-odu u fil-6 ta' nofs ta' fil-aħja. The Batman 2022. Azzjoni, avventura. Xin, satejn u 55 minuta. Jintwera, itnejn, fin nofsija ta' wara nofsinar u fid disa u nofs ta' L-erba, fis sitta ta' filaxija. Il-ġima, fin nofsija ta' wara nofsinar u fid disa u nofs ta' Il-ħat, Fit-tlieta ta' wara uf-sinar, u uf fis sitta u nofs ta' filaxija. Dibed u 2022. Kummedja avventura. Xin, sija u erbej minuta. Jintwera it-tlieta sinar u fit-tlieta ta' wara uf-sinar. L-erba fid disa u nofs ta' filodu. is sibt Fid-disa ta' filaxija. Cinderella 2015. Imħabba Fantazija. Xin, sija u 52 minuta. Jintwera it-tlieta fid-disa ta' filaxija. L-erba f'nof sinar. Il-ħamis fid-disa u nof sta' fil fil-odu u fid-disa u nof sta' Il-ħat f'il-9 ta' fil-ħodu u f'il-9 ta' filaxija. Pinocchio, 2022. Familja, Fantasija. Xin, sija u 45 u minuta. Jintwera, it-tnejn, f'l-erba ta' r il-ħamis f'9 sinar u f'il-6 ta' filaxija, il sibt fit-tlieta ta' wara nofsinhar il-ħadd f'nofsinhar. Biex tibbukja trid tiġi saċ-ċinema jew iċċempel fuq 2 wieħed 5 4 3 4 għal-aktar informazzjoni fuq il-films triq laturi il-vgura fegere 1515. Taħriċ A. Zewċ marki. Immarka tweġiba t-tajba. Billi ta' l-linja taħt ir-risposta t-tajba. Skondak li rajt fl-iskeda. l ewwel wahda ija eżempju. Numru 1. Iċ-ċinema jisima Cinema Showtime, tajm, Showtimes, Cinema Showtimes. Numru 2. iskeda ta' din il-ċinema insibu 4, 5, 6 films. numru 3 L-iktar film li jintwera u dak ta' The Batman, Encanto, Cinderella. Taħriġ B. Zewċ Marki imla l-vojt mill-iskeda skont is-sens tas-sentenza. L-ewwel waħda hija eżempju. Numru wieħed. Insibu erba' films li ħarġu fis-sena 2022. numru 2. Iċ-ċinema tinsab fil lokalità ta tal numru 3. Il-films di Batman, Cinderella u Jintwerew kull-nartaħat. Tahriċ ċe. Erba marki. Immarka jekkux veru jew falz skont dak li jen fil l ewwel wahda hija eżempju. Numru wieħed. F'kull ġurnata tal ġima jintwerew il-films. Veru. Numru 2. Il-film Encanto jintwera kull nar t-erba u kull nar ta' sebt Veru jew fals. Numru 3 il-film The Bad Guys jintwera tlettijen fil-ġimma. Veru, jew falz. Numru erba. L-uniku mod biex tibbukja u għalit ċempel. Veru, jew l Numru 5. L-itwal film li qed jintwera f'din iċ-ċinema huwa The Batman. Veru jew falz? taħriġ de, zewċ marki. Immagina li inti wieħed waħda mill-karatri tal-films imsemmija fl-iskeda. Id-deskrivi l-karatru li tażel. Kompli din is sentenza Jiena jisimni it-tini taqsima, 20 marka. Aqra din is silta u wara pil il mistoqsijiet dwara. Jurassic World Dominion l ewwel parti Jurassic World Dominion huwa film Amerikan ta' fantaxjenza mimli azzjoni li ħareġ fl-10 ta' Ġunju 2022. Dan il-film u għal aħħar wieħed mit-triloġija ta' films ta' Jurassic World Dominion u s-sit wieħed mis-serje ta' Jurassic Park. Paragrafu wieħed. L-istorja ta' Jurassic World Dominion tkompli ma' tmiem ta' The Falling Kingdom li kien inħareġ erba' snin qabel u li fit id dinosawri jinħelsu u jinfirxu madwar id-dinja fl-imkien mal-bnedmin. Jurassic World Dominion ikompli minn Naraw kif konsegwenza ta' dan il-ħelsin tal-ok għal tamir illegali u kutra bandu bla razan tad-dinosawri. Dan wassal sabiex grupp ta' nies favur il-protezzjoni ta' dinosauri jidġildu bla jeda sabiex jitrasnu dawn l-abbużi. Niltaqgħu ma' Claire u Owen, żewġ membri ta' dan il-grupp li jrabu il mejsi fil moħbi ġol-muntani ta' Sierra Nevada sabiex jiproteġuha mill-Biosin Genetics li ridet tisfrutta l-kodiċi ġenetika unika ta' Mejsi. Sadan ittant, din l-istess kumpanija tibdelu kol il-ġenetika ta' ġurati preistoriċi u titlaqom fil-pjaneta sabiex jinfestaw u jeqirdu l-ħsat u bekk jeddu il-ħazna tal-ikel. Ikun propju hawn li l-eroj ta' Jurassic World, Owen Claire Ellie u Maisie jinaqdu mal-karatri storċi tal-film oriġinali Jurassic Park Ian u Alan. Sabiex jġildu u jkissru din il-kumpanija sigrita li blan li tistana tikkawza dizastru enormi. Paragrafu 2. U waqt din is saga kolla tinħata f-Maisie fl ma ferħ ta' dinosawru. U għaldaqstant, owen u kler jispicċaw i Malta. Ikkun propju ġewa Toro tal-Belt Valletta li tiskatta xena spettakolari bejn karozza, mutur u numru ta' dinosauri. Xena simili għal dik tal-films ta' James Bond, fej spikkaw id-dinosauri għaddejjin minn fuq il-knejjes u um mit-Toro tal-Belt Valletta. F'ġirija sprenata wara l-kratri prinċipali li kienu f'karozza u fuq mutur. Paragrafu 3. Tagħriċ A. Aħdem dawn li ġejjin skont is silta li rajt qrajt marki. Numru wieħed. Aqta l taħt it-twajiba tajba. Jurassic World Dominion uwa A l-aħħar film mit-trilogija ta' Jurassic Park. B. L-aħħar film mit ta' Jurassic World Dominion. C. It-tielet film mit-trilogija ta' Jurassic Park. numru 2. Mal-lima film ta' trilogija ikompli Jurassic World Dominion. Numru tlieta. Tiskatta xena spettakolari. X'tifem din il-frażi fit-tielet paragrafu? Numru erba, Fil-frazi titlaqom fil-pjaneta, għalxiex jirreferi l-pronom akka o me fil-kelma titlaqom fit-tini paragrafu. numru 5. Lima espressjoni fit-tini paragrafu tfisser minajr waqfin. Numru 6. X'inhi r-raġuni li l-eroj ta' Jurassic World Dominion jinaqdu mal-eroj ta' Jurassic Park? Numru 7. Għalix spiċċaw ġewwa Malta, Owen u Claire. Numru 8. Id-deskrivi x-xena spettakolari imqabla mal-film ta' James Bond. kompli jaqra din il-silta u għara wijġe pil-mistoqsi id It-tini parti. It-toroq tal-Belt Valletta ma kinux l-uniċi li d-dominaw dan il-film. Xeni oħra saru saħan sitra fil-Birgu, fil-Melliħa u għanki ġawa Pembroke. Trevorow, li għad-direttur u l-kittib tal-skript tal-film, jammetti mal-ġurnalisti illi xeni ta' azzjoni fil-Belt Valletta saru ban speċifiku. Minħabba li l-ġebla antika tal-post tikkumplimenta il-edem ta' dawn l-annimali preistoriċi. Malta tintuża bħala ċentru ta' kutrabandu fejn issir l-importazzjoni u l-esportazzjoni illegali ta' dawn id-dinosauri. Dinosauri li ma sabux ruħhom f'Malta bazla tagħhom. Għal daqstant, jistqar li xtiqi kuxjenza u juri kemm l-annimali kunu qed jinħaqru meta jinqalaw mill-ambjent naturali tagħhom. Paragrafu 4. L-iskript tal-film beda jinkiteb minn Trevorow u Carmichael Michael f'April tal-2018. Wieħed ma jistax jgħid li Jurassic World Dominion huwa xi film ta' suċċess kbir. Haħar jaqsam bej l-effetti li fih dal-film, u l-effetti speċjali li joħloq Stephen Spielberg fl-1993 fl ewwel film ta' Jurassic Park. L-effetti speċjali u realistiċi li juża Spielberg fej jidħlu dawn il-kreaturi huma tant innovattivi u ta' ċertu skala illi juħolqu ċerta maġija l issaxħar lill l-l-spettaturi. Al-kuntrarju, Trevorrow ma jeċċellax f'dan l aspett u jużax sejjes verament medjokri meta mqabla ma dawk ta' il sena qabel. Il-mużika li tintuża fil-film hija dik ta' Michael Giacchino. U wieħed mandu jistenna xej kbir għax ftit xejn hija mużika impressjonanti. L-unika ħinijiet fejt tinstema' mużika sabiħa hija meta l-film joħodna lura Għal Partijiet ta' mużika ta' John Williams fil-film oriġinali ta' Jurassic Park. Paragrafu 5. Finalment, minħabba xeni għawija li fih dan il-film, u għas li l-udjenza tkun minn 12 sena' l-fuq, fil-prezenza tal-ġenituri. Dan minħabba li huwa film xej violenti fiħ azzjoni intensa u jintużaw koll lingwaċ muxxira. Paragrafu 6. Taħriġ B. Wieġeb dawn li ġajin skont is-silta li qrajt. Tmim marki. Numru 1. Semmi l-erba postijiet ġewwa Malta li fihom inġibdu xeni għaldan dan il-film. numru 2. Għalix treveru jambjenta ħafna misċeni xeni ġewwa l-Belt Valletta. Numru 3. X'messaġġ jixtieq jgħaddi Trevorow permezz ta' dan il-film? Numru erba. Għat il-plural tal-frażi an speċifiku. Numru 5. Malli ma film u l-effetti użati f'Jurassic World Dominion. F'li ma film emla uwa effetti. Numru 6. X'jifisser l-espressjoni M bħar jaqsam? F'paragrafu 5. Numru 7. Fli maħin tinstema mużika sabiħa fil-film? taħriċ ċe. Aħdem dawn il-mistoqsijiet fuq is-silta kollha. Erba' marki. Numru wieħed. Semmi żewġ differenzi bejn il-produzzjoni ta' Trevero f'Jurassic World Dominion u dik ta' Spielberg f'Jurassic Park. A. B numru 2. Wara li qrajt din tit ir reċenzjoni titħajjar taraħ dan il-film? Għati raġuni għall-għażla tiegħek. it-tini taqsima, 20 marka. Aqra din is-silta u wara wieġeb il-mistoqsijiet dwara. Jurassic World Dominion. L-ewwel parti. Jurassic World Dominion huwa film Amerikan ta' fantaxjenza mimli azzjoni li ħareġ fl-10 ta' Ġunju dan il-film u l aħħar wieħed mit-triloġija ta' films ta' Jurassic World Dominion u s-sit wieħed mis-serje ta' Jurassic Park. Paragrafu wieħed. L-istorja ta' Jurassic World Dominion tkompli mat tmiem ta' The Falling Kingdom li kien inħareġ erba' snin qabel u li fit id dinosawri jinħelsu u jinfirxu madwar id-dinja flimkien mal-bnedmin. Jurassic World Dominion ikompli minnawn. Naraw kif konsekwenza ta' dan il-ħelsin jina tal lok għal tamir illegali u kutra bandu bla razan ta' dinosauri. Dan i wassal sabiex grupp ta' nies favur il-protezzjoni ta' dinosauri jidġildu bla jeda sabiex jitrazznu dawn l-abbużi. Niltaqgħu ma' Claire u Owen, żewġ membri ta' dan il-grupp li jrabu lil mejsi fil moħbi ġol-muntani ta' Sierra Nevada sabiex jipproteġuha mill-Biosin Genetics li ridet sfrutta l-kodiċi ġenetika unika ta' Mejsi. Sadanittant, din l-istess kumpanija tibdel ukoll il-ġenetika ta' ġurati preistoriċi u titlaqom fil-pjaneta sabiex jinfestaw u jeqirdu l-ħsat u bekk jeddu il-ħazna tal-ikel. Ikun propju hawn li l-eroj ta' Jurassic World, Owen Claire Eli u Maisie, jinaqdu mal karatri storċi tal-film oriġinali Jurassic Park Ian u Alan. Sabiex jġildu u jkissru din il-kumpanija sigrita li blan li tistana tikkawza dizastru enormi. Paragrafu 2. Waqt din is-saga kollha tinħataf fl flimkien ma ferħ ta' dinosawru U għaldaqstant Owen Nucler jispiċċaw fitxuwa ġewwa Malta. Ikun propju ġewwa toroq tal-Belt Valletta, li tiskatta xena spettakolari bejn karozza, mutur u numru ta' dinosauri. Xena simili għal dik tal-films ta' James Bond fejn jispikkaw id-dinosauri għaddejjin minn fuq il-knejjes u um mit-Toroq tal-Belt Valletta fġirija sprenata wara l-karatri principali li kienu f'karozza u fuq mutur. Paragrafu 3. Taħriġ A. Aħdem dawn li ġajjin, skont s-silta li qrajt. Tmin marki. Numru wieħed. Aħta linija taħt it-tweġiba t-tajba. Jurassic World Dominion uwa A l aħħar film mit-trilogija ta' Jurassic Park. B. l aħħar film mit ta' Jurassic World Dominion. C. It-tielet film mit-trilogija ta' Jurassic Park. numru 2. Ma li ma film ta' trilogija ikompli Jurassic World Dominion. Numru tlieta. Tiskatta xena spettakolari. X'tifem din il-frażi fit-tielet paragrafu? numru erba. Fil-frazi titlaqom fil-pjaneta, għalxiex irreferi l-pronom akka o me fil-kelma titlaqom fit-tini paragrafu. Numero 5. Le mie espressioni fittini paragrafu tfisser, minair, wa'fin. Numru 6. Xin raġuni li l-eroj ta' Jurassic World Dominion jinaqdu mal-eroj ta' Jurassic Park? Numru 7. Għaliex spiċċaw ġewwa Malta, Owen u Claire? numru 8. Id-deskrivi x-xena spettakolari imqabla mal-film ta' James Bond. kompli jaqra din is silta u għara wieġe il mistoqsijiet dwara. It-tieni parti. it toroq tal-Belt Valletta ma kinux l-uniċi li dominaw dan il-film. Xeni oħra saru saħansitra fil-Birgu, fil-Melliħa u anki ġewwa Pembroke. Trevorow, li huwa direttur u l-kittib tal-iskript tal-film jammetti mal-ġurnalisti illi xeni ta' azzjoni fil-Belt Valletta saru ban speċifiku. Minħabba li l-ġebla antika tal-post tikkumplimenta il-edem ta' dawn l-annimali preistoriċi. Malta tintuża bħala ċentru ta' kutrabandu fejn issir l-importazzjoni u l-esportazzjoni illegali ta' dawn id-dinosauri. Dinosauri li ma sabux ruhom f'Malta bazla tagħhom. Għal daqstant, jistqar li jixtieq jist kuxjenza u juri kemm l-annimali kunu qed jinħaqru meta jinqalaw mill-ambjent naturali tagħhom. Paragrafu erba. L-iskript tal-film beda jinkiteb minn Trevorow u Carl Michael f'April tal-2018. Wieħed ma jistax jgħid Jurassic World Dominion huwa xi film ta' suċċess kbir. Hagħħar jaqsam bejn l-effetti li fih dal-film, u l-effetti speċjali li joħloq Stephen Spielberg fl-1993 fl-ewwel film ta' Jurassic Park. L-effetti speċjali u realistiċi li juża Spielberg fej jidħlu dawn il-kreaturi huma tant innovattivi u ta' ċertu skala illi juhol u ċerta maġija l saħħar lill-ispettaturi. Al-kuntrarju, Treverow ma jeċċellax f'dan l-aspett u jużax sejjes verament medjokri meta qabla ma dawk t -t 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 qabil. ta' 19 il sena qabel. Il-mużika li tintuża fil-film hija dik ta' Michael Giacchino. U wieħed mandu jistenna xej kbir għax ftit xejn hija mużika impressjonanti. L-unika ħinijiet fejt tinstema' mużika sabiħa hija meta l-film joħodna lura għal partijiet ta' mużika ta' John Williams fil-film oriġinali ta' Jurassic Park. Paragrafu 5. Finalment, minħabba xeni għawija li fih dan il-film, u għas -il li l-udjenza tkun minn 12 sena' l-fuq, fil-prezenza tal-ġenituri. Dan minħabba li huwa film xej violenti, fiħ azzjoni intensa u jintużaw koll lingwaċ muxxira. Paragrafu 6. Taħriġ B. Wieġeb dawn li ġejjin skont is-silta li qrajt. Tmim marki. Numru wieħed. Semmi l-erba' postijiet ġewwa Malta li fihom inġibdu xeni għal dan il-film. numru 2. Għalix treveru jambjenta ħafna mis-xeni ġewwa l-Belt Valletta. Numru 3. X'messaġġ jixtieq jgħaddi Trevorow permezz ta' dan il-film? Numru erba. Għat il-plural tal-frażi an speċifiku. Numru 5. Malli ma film umam qablin l-effetti użati f'Jurassic World Dominion. F'li ma film emla uwa effetti. Numru 6. X'jifisser l-espressjoni M bħar jaqsam? F'paragrafu 5. Numru 7. Flima ħin tis mużika sabiħa fil-film? taħriċ ċe. Aħdem dawn il-mistoqsijiet fuq is-silta kollha. Erba marki. Numru wieħed. Semmi żewġ differenzi bejn il-produzzjoni ta' Trevorow f'Jurassic World Dominion u dik ta' Spielberg f'Jurassic Park. A. B. Numru tnejn. Wara li qrajt din ir-riċensjoni, tħajjar tarah dan il-film. għati raġuni għall-għażla tiegħek. Мемель карта.